L-uniku xhud tal-inċident fatali li seħħ fit-triq l-imdina ħaż-Żebbuġ huwa s-sit ta' stabbilement tal-ikel li hemm fiż-żona. One News huwa infurmat li kien dan ir-raġel li ċempel il-pulizija u lill-ambulanza. Skont dak li kiteb fuq is-sit elettroniku qal ukoll li l-kameras tas-CCTV tiegħu rrekordjaw kull ma ġara fil-ħin tal-inċident. Jgħid ukoll li mit-triq jara għexieren ta' muturi jgħaddu veloċità kbira u appella biex min isuq mutur isuq bil-mod u qrib ir-roundabout jieqaf u mhux jibqa' sejjer. Il-vittma Jason Joseph kien qed isuq mutur tat-tip Suzuki fit-triq l-imdina ħaż-Żebbuġ mid-direzzjoni tar-Rabat. Għal xi raġuni telef il-kontroll u baqa' dieħel farblu tad-dawl li hemm fuq Central Strip faċċata tal-ħanut tal-ikel. Dawk li marru jagħtu l-ewwel għajnuna spjegaw kif ġisem il-vittma instab f'distanza ta' 180 metru l-bot minn fejn seħ l-impatt tal-mutur mal-arblu. Miegħu kellu passiġġier ġuvni ta' 22 sena minn ħaż-Żebbuġ li biddaqqa telef siq waħda u li sa issa għadu fil-periklu tal-mewt.